16 il-laqda lokali kritikaw n-nuqqastazzjoni, l-responsabilta u l-inkonsistenza fil-mod kif il-gvern jiet suppost jindirizza l-sfida ta' tibdil fil-klima. Għalihom, dawk li faslu l-politika ħlew ħin prezzjuż u ripetutament naqsu mill-miri dwar l-emissjonijiet tal-gassijiet serra, il-produzzjoni tal-enerġija rinnovabbli u l-immanġjar tal-iskart, biex issa qed jiswilna l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u tal-ġenerazzjonijiet futuri. Laqdiet fakru kif l-inizjattiva sprunata fl-2019 mill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament biex tiġi ddikjarata emerġenza klimatika ma waslet għall-ebda għanta ġibli għaliex il-Ministri okkupaw lilhom infushom bi-proġetti kosmetiċi u stunts tal-PR waqt li baqgħu joqonsu mill-miri stabbiliti. Huma akkużaw lill-Ministru Aron Farrugia bit-tradiment u nuqqas ta' apprezzament għall-urġenza tas-sitwazzjoni meta n-negozja tnaqqis fil-mira tal-emissjonijiet ta' Malta minn 36% għal 19% sal 2030. Għalihom, il-proġetti li qed inhiedi l-gvern huma biss gimmicks u jieħdu l-post ta' konservazzjoni u restaw serju tal-ambjent. Dan għaliex l-għan aħħari tal-gvern huwa tkabbir ekonomiku mhux sostenibbli minflok id-distribuzzjoni ġust tal-ġid. U biex ikompli jitfa' l-meħħ fuq il-ferita, il-gvern fl-istess ħin qed jippermetti l-attivitajiet li jagħmlu l-aktar ħsara lill-klima u l-biodiversità lokali jkomplu jikbru mingħajr xkiel. Il-gvern m'għandu l-ebda pjan biex jindirizza ż-żieda tal-livell tal-baħar li tista' tegħreq l-infrastruttura kostali u tirriżulta fil-qerda tal-livell medju tal-ilma tal-baħar tagħna tul il-ħajja ta' tfal tal-lum. Laqdiet saħħu lill-politika dwar il-klima għandha tkun fil-qalba ta' kull deċiżjoni li tittieħed tal-futur ta' pajjiżna. Laqdiet li ffirmaw din l-istqarrija maħruġa tnejn filgħodu huma ACT Malta, Attar Residents Environmental Network, BirdLife Malta, Din l-Art Helwa, Extinction Rebellion Malta, Flimkien għal-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth Malta, Maya Foundation, Graffiti, Nature Trust Malta, ORCA Malta, Rota, Is-Soċjetà Arkeoloġika ta' Malta, The Biological Conservation Research Foundation, BICREF, The Growth Entries Project u l-Aqda Ramblers.